Issa teħduh il-vot! Teħdu kazzola! Lejl ta' tensjoni u il-qalb li ra li Adrian Delija jiġi sfiduċjat minn kap nazzjonalista mid-deputati tiegħu stess. 19 il-deputat ivvutaw kontra l-kap Adrian Delija u 11 il-deputat ivvutaw favur il-kap. Vot sigriet li ttieħed wara rapport tat-Times wera komunikazzjoni kontinwa bejn Adrian Delija u Jorgen Fenech wara li sar magħruf li huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. L-affarijiet mill-ewwel dieru li se jieħdu fit-tul. Kien għal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija barra d-dar ċentrali bdew jinġabru n-numru ta' partitarji u tesserati nazzjonalisti li appoġġjaw lil Adrian Delija. Fost l-attivisti kienet tinħass arja tqila tant li kien hemm xi nies ta' Adrian Delija li spiċċaw jargumentaw bejniethom dwar minnu l-iktar lejali lejn il-kap. Kif kien żvela One News matul il-ġurnata ta' tlieta, in-nies ta' Adrian Delija batu qatt ta' messaġġi sabiex jinżlu barra l-istamperija u jagħtuh l-appoġġ. Bil-preżenza ta' din il-folla, Adrian Delija rid jibgħat messaġġ lid-deputati li kienu se jivvutaw kontrih li hu għadu jgawdi l-appoġġ tat-tesserati. Dan fil-waqt li xi uffiċjali tas-sigurtà tal-Partit Nazzjonalista sakru l-bibien tad-dar ċentrali fost l-għadab tan-nies li kienu anzjużi jistennew barra l-verdett dwar Delija. U d-dar tagħna di ta' id-dar tagħna walqunna l-bib di. Il-mintajda di. Il-mintajda. Dar tal-Partit Nazzjonalisti jalqu lill-partitarji nazzjonalisti barra. Nies ta' Adrian Delija bdew il-isnu kliem kontra d-deputati tal-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil. Oħrajn bdew jinstemu jistaqsu għaliex qegħdin jagħmlulu hekk lill-kap tagħhom. Id-dispjaċir tan-nazzjonalisti ta' Delija kien evidenti. Intant kien One News li żvela li quddiem il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista se titressaq mozzjoni biex jitressaq vot ta' sfiduċja fil-kap Adrian Delija. Kien id-deputat Chris Sajt li ppreżenta l-mozzjoni u kienet issekondata minn Teris Komodini Kakija. Fil-fatt is-sorsi tagħna fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari għalunna li Adrian Delija ried lid-deputati tiegħu juru kif ivvutaw, iżda kellu jċedi għall pressjoni tad-deputati li sfiduċjawh u l-vot ittieħed mod sigriet. Sa dan it-tant l-attivisti ta' Adrian Delija baqgħu hemm għal aktar minn 6 sigħat. Fejn minnhom der supretendent tal-Pulizija dieħel fl-istamperija mill-garaxx e kif beda jitħejja pjan ta' koordinament ta' kif ħajkunu eskortati n-nies li kienu ġewwa u rridu joħorġu. Ftit qabel is-sija ta' filgħodu One News b'mod esklusiv żvela li Delija kien sfiduċjat bin-numri eżatti tad-deputati favorih u daw kontrih. L-aħbar ġriet mal-ewwel u dak il-ħin il-partitarji ta' Delija ħarġu l-għadab tagħhom frabja u tajr lejn id-deputati nazzjonalisti li kienu għadhom kemm sfiduċjaw il-kap li tellu t-tesserati. Spikkaw il-kliem tradituri u ġagbini, fosda u kliem faħxi lejn id-deputati tal-fazzjoni Busuttil. Kulles, it's the Dr. Side. Issa here just Arija top. Here just Arija. Ivvotajt favur il-kap? Issa here just Arija. Ivvotajt? Ivvotajt favur. Here just Arija. Here just Arija. Lil Claudio Grek, il-miġema barra d-dar ċentrali, għajritu żerrija ta' Ostingat. Żerrija ta' Ostingat, intej, l-ekk pajjiż! Issa teħduh il-vot! Issa nurukom! Issa nħallsukom bil-vot! Assassina tal-Partit Nazzjonalistantom! Għara tajtux li tħobbu ħaġa kbini! Kien hemm deputati oħra bħal David Teig, Beppe Fenech Adami u Jason Azzoppardi li ma kellhomx il-kuraġġ jiffaċċjaw lil partitarji nazzjonalisti u ħarġu minn bib ieħor. Il-partitarji nazzjonalisti nfexxew jajru wkoll lil Kerel Aquilina u għaddej bil-karozza minn quddiem l-istamperija. Waqt dawn il-ġrajiet drammatiċi seħħu barra l-adba tal-istamperija spikka id-diżappunt. Rispett!
Demokratku li tal-lajna għana għal-dalija. Saħan sitra ċertu partitari nazzjonalisti ta' Delija bdew jarmu t-tessera. Ha, ħoduha! ħoduha! Għaw merċenarji għaw, merċenarji kontra l-kap. Le, mhuwiex ħajjieħdu voti minn għandi, le. Għazzej. La jekk jitla Klawġo, la jekk jitla ħadd, mhux ħajjieħdu voti. Għazzej. Partitarji oħra tilfuha tant li bdew joħduha wkoll mal-pulizija fil-waqt li oħrajn infexxew jgħajru l-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon. Kurċinella! Intant ftit wara li ttieħed il-vot, il-ġurnalisti daħlu ġewwa d-dar ċentrali jekk kif Adrian Delija indirizza konferenza tal-aħbarijiet u qal li seqpa kap. Wara l-konferenza huwa ħareġ mid-dar ċentrali u ntlaqa mill-partisarji. Aħna tellajni! Titlaqni! Aħna Grazie. Ħadd mhux saħħit, la Spikka lajjat, Delija. Dot! Warru, għaxan ħafna xogħol.